ma konna ħdimna fl-imkien qabel u meta ċempiltila l-ewwel darba biex tagħmel parti f'dejjem tiegħek Becky, istess tammetti li kienet sorpriża ħafna. Però mill-ewwel qalt li iva u ħdimna tajjeb ħafna fl-imkien, konna tajnija l-parti ta' Zija ta' Sera. Se toħroġ ħwejġek mill-bagalja? Le, qed indaħħal lura dak li l-ħaqt ħriġt. Biex immur lura għand Becky. Issa l-instabet jista' jmur kollox lura normal, mhux hekk? Iva bil-mod, għati ċans. ċans għal xiex? ċans biex... L-ewwel net biex Becky tieħu saħħitha lura. U t-tieni net, l-affarijiet ġew kif ġew. Ħallini ngawdik ftit. Għadek kemm ġej għamija tiġa titlaqni. Jekk għandi Becky ma jonqsok xejn, hawnhekk l-istess. F'kollox nagħmel ħilti biex nikkuntentak jien. Imma jien. Imma int. Ma Becky tittoqgħod. Naf. Meta kienet żgħira kienet tajt li tixtieq issir teacher u kellha wkoll ix-xewqa li tkun ballerina. Tiftakarha tilbes xi papuċċ tomma, tkebbeb magħha xi biċċa tull u ħalliha ddur mad-dar. Ta' 8 snin bdiet titgħallem il-balè għand Liljen għat-Tart Montalto. Imbagħad darba fost l-oħrajn għajtitilha Giuseppina, il-mama ta' Liljen, u qaltilha li kellha parti għaliha fi play li kienet qed ittella. Lil-Inez qatt qabel ma kien għaddilha minn moħħha li seta' tkun attriċi, imma minn parti ġiet oħra u l-karriera ta' din it-tifla pjuttost kwieta bdiet minn hemm. Ix-xewqa tagħha li ssir għalliema seħħet ukoll. Infatti dan kien ix-xogħol professjonali tagħha. Għamlet 12 sena tgħallem f'nursery school u llum taħdem bħala għallima tad-drama mal-Mhix tad-Drama School. Mhux biss, imma bħala xogħol volontarju tgħallem ukoll id-dutrina. Fid-drammi tal-passjoni ħadet sehem kemm il-darba, imma waħda mill-iżjed partijiet tal-qalba fejn jidħlu partijiet reliġjużi kienet u għada il-parti ta' Santa Rita. L-ewwel darba li jien kont smajt bl-isem Inez Farrugia niftakar kien iż-żmien li jien kont bdejt naħdem fuq il-palk għaliex Inez kienet waħda mill-atturi prinċipali tal-kumpanija teatrali Malet. Ħadet sehem ukoll fl-operetti Il Paese dei Campanelli, Principessa della Gżarda, La Vedova Allegra u l-musical It-Twajba Susanna fost ħafna oħrajn. Imma żgur li ħafna jibqgħu jiftakruha għal parti ta' Mary fl-ewwel teleserjel Malti f'Baħar Wieħed. Niftakar li kien teleserjel li kien sammar lil kulħadd warajh fis-sena 1977. Għal Inez kienet esperjenza ġdida u sabiħa fl-istess ħin, għax kellha l-opportunità li tiltaqa' ma' ħafna atturi diġà stabiliti dak iż-żmien u li minn għandhom kif qalt li stess talmet ħafna. Ara Mary, jiena se nieħu injokki għal pesto u ossombuko. U jisenħu bħalek taf ġon. Ma naġibhom tlieta bħalek. X'ma fexklokx il-daxxieħ. Tre injokki għal pesto u tre ossombuko per favore. Xiklak inti ħasra, tassew qed gost met. Konsum ta' tkun qed tieħu gost kif jgħaddi l-ħin, no? Għasel id-naħseb, imma ftit ieħor maġa nħabbat wiċċi ma dak is-salib li ħallejt warajja. Ma issa il-lejla jien ġon se morru l-opra. Ma taħduni magħkom, mhux se tħalluni waħdi Meru. Għunna dan iż-żmien kollu hawnhekk qatt ma ħallejnik waħdek, ma nista' nħalluk issa u xi. Bravo John. Issa ara, sakemm immur naqtaw il-biljetti, intu qed tstennina hawnhekk tajjeb, hawnhekk m'hawnx minn xi tibża. Ma ma jistax imur jaqta'hom waħdu John il-biljetti toqgħod miegħi Mer. Mela se nduq mhux kull waħda. Ara, inti qobil qed hawnhekk. Ħadd ma se jkellmek tikkonfondi xejn, il-kont imħallas ukoll. Insomma, mela morru. Basta ma ddumux xu. Tajjeb, sejri l-mamela. Tinsiex, tiċċaqlaqx minn hemmhekk. Ħalla bja wara. Għana ħoda mux ħadhom l-waiters. Scusi signora, se non mi sbaglio, quella è il mio denaro. Ta' denaro? Mux ta' dik il-mejda forsi ju? No, no signora, voglio dire quella mia mancia. Manġa, leħi aħna kinna u lesti aħna. Manġa lesti. Scusi, forse la signora non parla italiano. Ma rjaqtaw il-biljetti għall-opera. Nitfall. Ma che c'entra l'opera? Ho detto mancia io.
Viva, ħna manġaw lesti ħi. Ta' kif intom Italjani, kollox manġa. Il-inkollok tiftħu bibta karozza tajdu manġa, tal-forma l-bagarja tajdu manġa. Il-ħelwa jlek ma tikox ħasunna blikraħ u kol. Porca mannaggia miseria, con questa gente non guadagna niente. Jgħibu konfidenza dik għalla jrejta ħan itlaqlaw ħi. Manġaw parla waħdek ġbina xin tlaqt. Iva kem sejdu mu dawk ukoll. Żgur tajritom xi karrozza. Xej biex għallemni waħdi dal-ħin kollu, Ara, ġejjin fl-axħar. Mera tliftu t-triq, Mer. Le, mux tlifna t-triq, ma kienem ħafna nis, tafu domna ħafna nistennew ux warajom. Tajtu biljetti? Le, għax kien folab, intera. U kol? Tara, għattu sil-bombi kem ħana xortina ħazina biex ħallejtu li għaw nistenna. Red, dak il-kot minn fejġi, ma ġibtux mija? Le, maħx, ħassajt il-bartu marna li malaj. Asħal kien li xinajt mal-waiter? Kellek xitajt. Mela, xinu? Għax id-nina ġanikol bil-fos, bidi għajd li manġa. Ma ora għanna niklu. Ma nafx jien. U konti mħallas u kollu, manka tips ħallejtlu fil-platin. Xinu? Tips, perkaċċi. Dak perkaċċi kienu. Jħsibtom bqija għaddabtom ġol basket. Għamiltilna ma ħatlu t-tips. Mela mux manġa għallek, manġa. Iġifiri t-tips li ħallilu ġon fil-plattina. Ara ġon ħu paċenzja, mur sibu ftit tuħxa ħagġa biex maġna wara kollox tortijaw li ġara Mer. Min għallom biex daħlu ħafna klim jiexxieba fil-lingwa tagħhom. Tajba di, ejja ġon, issa ħudni f'dak il-xismu l-kbir ta' dak il-stabiliment kbir jitlaqsu biż-żurżi, ħaġa l-kulħadd, il-ħadd martin ħalli barra kuħadd ftit xi ħaġa. Interessanti li qabel ma ġiet offruta din il-parti, Inez kienet bil-ħsieb illi tieqaf mid-drama issa li u Romeo kellhom żewġ titfal xi rabbu. Imma l-opportunità illi tagħmel il-parti tat-tifla ta' Ġoma u Pinu l-pastizzar kienet opportunità wisq sabiħa u wara diskussjoni twila mar-raġel tagħha u bil-kunsens tiegħu aċċettat illi tagħmel il-parti ta' Mary. Fl-istorja Mary tiżżewweġ lil John, parti maħduma minn Alfred Mallija illi ħallina ftit tax-xhur ilu. Il-parti ta' Mary tanċer itila li ħafna nies fil-ħajja veru kienu baqgħu jsejħula Mary. Flok Inez? Hemm differenza kbira bejn il-filming ta' żmien baħar wieħed komparat mal-filming tal-lum. Dak iż-żmien kienu anke jagħmlu rehearsals qabel imorru għall-filming għax ir-responsabilità fuq l-attur kienet kbira. Jekk xi ħadd mill-atturi kien jieħu żball, anke jekk fl-aħħar linja tad-dram kien ikollhom jerġgħu jibdew mill-bidu. Ma kien żmien faċli għall-atturi. Inez tiftakar meta għamlet il-parti tas-soru fid-dram ta' Giuseppe Diacono La Russa. Parti jibsa, patafjun ta' linji u b'emozzjonijiet kbar. Tinsewx kien għadu żmien li jekk tieħu żball tibda mill-bidu. Meta spiċċa l-filming tad-dram, Inez tiftakar li fil-parti kellha tibki. U tant bkiet bil-qalb illi spiċċa l-filming u baqgħet tibki. Bħal donnu t-tensjoni kienet ħarġet kollha f'dak il-biki. Il-kru kienu ħasbu li ġrala xi ħaġa. Bitqarmikx ta' sninu! Nisma' min jgħidli! Jena nabodok! Nabodok! Jena ma t-qatt mistri! Jien nibqa' nippersegwitak sakemm niqirtek minn din id-dar mitħawta! Iva! Iva! Nixrob! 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 Nixrob!
Inez twildet ta' Sliema u kienet u għadha toqgħod San Ġwan. F'Ġunju tal-2018 ġiet anke premjata bil-premju sabiħ Mertu San Ġwan. Qabel ma bdiet toħroġ ma' Romeo bis-serjetà, kif ngħidu bil-Malti, kellha boyfriend Taljan illi kien jismu Carlo. Kien jibatilha r-rigali, kien iffissat fuqha, imma Inez ma tantx kienet għall-qalba miegħu għal xi raġuni. Romeo kien ħabib tiegħu. U darba Inez u omma ftehmu illi jiltaqgħu ma' Romeo ħalli jistaqsuh ftit iżjed informazzjoni fuq Carlo illi dwaru għajla kienu jafu peress li kien Taljan. Romeo kien raġel gustus immens kif tgħidilna Inez stess. Ħafna kienu jaħsbu li anki hu kien Taljan. Meta ġiet il-ġurnata li Carlo jitlaq lura lejn l-Italja, iwasluh l-airport marru Inez, omma u Romeo. U Inez tiftakar li l-omma tajt. Issa jaħasra mhux aħjar kienet qed toħroġ ma' Romeo milli ma' dat Taljan. U d-destin ekrit. Waqt li Carlo kien l-Italja, Romeo kien jieħu lil Inez miegħu diversi ħarġiet bħala ħbieb. Sakemm Inez iddeċidiet illi taqta' kull kuntatt ma' Carlo u Romeo fehem illi miegħu ridet li jkun hemm xi ħaġa iżjed minn just friends. Wara xi snin, Romeo kien qalilha illi kien jinnuta diħla l-belt ma' omma u missiera illi bħal ħafna oħrajn kienu jmorru tokis is-sibt filgħaxija u kien diġà xeħed għajnejh fuqha dak iż-żmien. Iż-żewġu f'Ottubru tal-1967 fil-Knisja ta' Santa Katarina il-Belt u r-riċeviment kien sar fil-ballroom tal-Fenixja. Kien hemm ħafna personalitajiet mistiedna għal dan it-tieġ fosthom Gemma Portelli u Vittor Ingalja illi f'dak iż-żmien kienu ikoni. Il-libsa tat-tieġ kienet ħitita il-mama ta' Inez stess illi kienet ħajjata tajba ħafna u li anke kienet ħetilha ħafna ħwejjeġ għal fuq il-palk. Inez u Romeo kellhom żewġ subien li ta' tfal li huma kienu mqarbin meta kienu żgħar, il-kbir Darren u żgħir Adrian. Inez għandha wkoll żewġ neputijiet, Andrea ta' 8 snin u Marco ta' 5 snin. U milli jidher Andrea ġibet id-dem tan-nanna għax imħajjar mhux ħażin għad-drama. Fl-1986 Inez ħaddet ukoll sehem fil-film ta' Elio Lombardi Pepita Gomez. Kella parti ta' tfajla tnaddaf ġobar li tispiċċa tinqabad ilha minn raġel sinjur u bla skrupli u meta dan isir jaf li Pepita kien se jkollha t-tarbija tiegħu ikeċċiha lem. Pepita twellet tifel u kontra qalba ikollha tabbandunah u terġa' tiltaqa' miegħu meta dan jikber u jkun ħalis tat-tiegħu. Inez tgħidli illi qatt ma tinsa meta darba kienu qed jiffilmjaw bil-barri waqt festa u dan sfratta għax xi ħadd laqtu bis-sigarett. Veru beżgħet dakinhar. Dan il-film kien anki raħ id-direttur Ingliż Michael Klinger illi kien affaxxina ruħu kif Elio kien irnexxielu jiġbed xena ta' delitt waqt festa vera u mhux festa irrigjata. Infatti il-film kien sar waqt il-Marċ ta' San Nikola fis-Siġġiewi, kollox waħdu u bla flus kif jirrakkuntali Elio stess. Klinger kien anke batal Elio, ħadu breakfast f'lukanda prominenti u qallu li xtaq li jaħdmu film flimkien. Għal Elio din kellha tkun opportunità mill-aqwa. Kieku Michael Klinger ma laħaqx miet, kif għadna aktar kmieni, id-destin hux. Fl-1985 iddeċidiet li tmur tagħmel audition ma' produzzjoni tal-BBC. Inez ma kienx ħassita li kienet marret tajjeb, tant li wara l-audition kienet għamlet weda magħha nnifisha li ma tmurx għal audition oħra. Imma wara ftit sigħat biss ċemplula u qalula li tawa l-parti ta' The Tailor's Wife illi kienet parti prinċipali fil-film The Little Beggar. Fis-sena 1972 għażluha biex taħdem il-parti verament ħelwa ta' Elizabeth fit-teleserial Mrs. Pepperpot mal-Swedish Broadcasting Company. U anki kellha l-parti prinċipali fid-dokumentarju ta' Francis Ebeyer A Night to Reckon With, illi kien ġie fit-tielet post fil-Golden Harp Festival illi kien sar f'Dublin. Inez minn dejjem kienet tal-fema illi jekk tiġi offruta parti li tħoss li ma tkunx toqgħodilha jew tħoss li ma tkun ser tagħmilha l-qalba, ikun aħjar li tirrifjuta u fil-fatt ġieli għamlet hekk. Tiftakruh il-magażin Peprin fi snin 70? Storja ritratti. Waħda mill-istejjer li kienu ppubblikaw kienet l-istorja Leli ta' ħażajr u Inez Farrugia kienet fiha. Imma apparti illi saret forma ta' storja ritratti, Leli ta' ħażajr sar ukoll bħala teleserial għal Television Malta dak iż-żmien taħt id-direzzjoni ta' Joe Borg-Gigo. Inez kellha parti f'dan it-teleserial u jien li dak iż-żmien kienet kelli 13 u 14 sena kont fih ukoll bħala ekstra.
imma jiena u Ines dak iż-żmien konna għadna ma nafux il-xulxin. Il-ħażin tiegħi biss jidher. Ġemilu għamlu li għar minn hekk. Tefaw li ġem laqtu li nas. Għaftit ma qatlunix. Mux kont istabli għan nitfallu ġebla ħarrikni wkoll. Tal-misħudin tfal min jistalihom. Terġa' jiena mara marida. Ma niflaħx. Jien nitlob it-tabib ma nafx kemm biex jħoddi l-isptar. Dak ftit jagħti kast ta' mar bħali. Tibżax, Terez. Tibżax. Balla nsib ix-xaqqa f'moxta. Jiena stess inkellimulek it-tabib. Miżik ħar, Sinjur. Jana l-bambi jagħtik ir-riż u l-bark. Ringrazzjak, Sinjur. Jana l-bambini kattarli il-ġid li għan. Matul dawn is-snin ta' karriera twila, kien hemm darba fejn Ines fortunatament kellha tieqaf għax kienet ħadet infezzjoni kbira f'għajnejha. U kien hemm żmien ukoll fejn waqfet minħabba li kienet weġġa d-dara illi kien effettwala anki n-nifs. Naturalment, meta reġgħet ġiet f'sikkita, komplet fejn kienet ħallit. Min jaf kemm il-darba rajtuha u għadkom qegħdin tarawha l dil-mara, imma qajla kontu tafu kemm għamlet xorti f'ħajjitha? Ippreżentat programmi edukattivi għall-Education Channel, Malti għal kulħadd u programmi ieħor blisem Waqtiet. Ħadet id-Denny Cremona Award għal Best Actress u Best Actress darbtejn fl-1986 u 1988 fil-Gladiola Film Festival. Wieħed mill-ikbar ħbieb ta' Ines huwa l-attur Michael Stivala. Jinsirt nafu meta darba ġie ekstra f'waħda mix-xeni ta' KC. Semmorru lura għal Diċembru tal-2006. Michael dejjem xtaq jagħmel kuntatt ma' Ines għax kien verament iħobb isegwiha tir-rexta. Batilha messaġġ fuq il-mobile u qalilha kemm kienet impressjonatu meta ħadmet il-parti ta' Santa Rita. Talaba tisilfu xi plejs antiki tagħha. Ines weġbitu lura u kienet qaltlu li ċassat kemm kien jaf dettalji dwarha, anki jekk Michael kien għad kellu 16-il sena biss dak iż-żmien. Ftehmu li jiltaqgħu ħajajdu kelma fejn il-Knisja ta' San Ġwan. Imma dakinhar li kellhom jiltaqgħu kien hemm inċident u t-triq ingħalqet. Michael ma qatax qalbu, reġa' batilha messaġġ u baqa' jinsisti illi jixtieq jiltaqa' magħha wiċċ imwiċċ. Ines ikkonvinċit li raġel tagħha Romeo biex dak il-ħadd imorru jisimgħu il-quddiesa in-naxxar biex Michael seta' jiltaqa' magħha hemm peress li kien għadu ma jsuqx u ma kellux min iwasslu u minn dakinhar baqgħu ħbieb. Dan l-inċident kien ġara qrib il-miliet u bina Darren li kien jgħix magħha kien ippjanat li jsefer. Ines ma rriditx tħassarlu l-festi, avolja kienet se tispiċċa waħedha, u għaw jidħol Michael Stivala, illi kien iħeġġiġa biex toħroġ miegħu ma' sħabu, kien jgħaddiha li għad-dar, jgħinha tinżel it-taraġġ, jgħinha tidħol fil-karozza u li iżjed importanti kien ikun ta' kumpanija. Michael u Ines ħadmu wkoll flimkien u meta Ines kienet onorata mis-Siġġiwin bġieħ is-Siġġiewi, hi u Michael kantaw kanzunetta ħelwa ħafna bħala parti mis-serata. Picture me upon your knee with tea for two and two for tea, just me for you and you for me alone. See us or hear us, no friends or relations on weekend vacations. We won't have it known, dear, that we own a telephone, dear. Ġieħ is-Siġġiewi huwa unur li għal Ines ifisser ħafna għaliex minkejja li minn barra r-raħal kienet rikonoxxuta għal ħafna xogħol li għamlet fil-qasam tal-kultura tul ħajjitha. Qabel ma nagħlaq, Ines xtaqet illi jien inwassal dal-messaġġ. Hi dejjem tirringrazzja lil Alla tat-talent li jogħġbu jżejjena bih. U qatt mu se tinsa l-imħabba, il-paċenzja u s-sapport illi dejjem sabet mingħand il-mibki raġel tagħha Romeo biex hi seta' tkompli għaddejja bil-karriera. Can't you see?